Is-6 ta' Awwissu jimmarka wkoll jum it-twelid tal-Perit Domingos Mintoff li għal bosta snin serva bħala mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru ta' Malta. Din is-sena qiegħed jitfakkar id-99 anniversarju mit-twelid tiegħu, ġgant tal-politika Maltija meqjus minn ħafna bħala s-Salvatur. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sellem il-memorja tiegħu bit-tqejjed ta' fjuri f'riġlejn il-monument tiegħu f'Bormla. Mintoff twilet Bormla u kien fl-istess raħal li beda l-karriera politika tiegħu bħala membru tal-Kumitat Laburista. Fl-1947 wara li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali, Mintoff inħatar Ministru tal-Kostruzzjoni. Dan f'perjodu meta pajjiżna kienet joħroġ mit-tifrik tal-gwerra. Inħatar mexxej tal-partit fl-1949, dan wara disgwit ma' Pawlu Boffa li kien mexxej dak iż-żmien. Il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni tal-1955 għalkemm il-gvern ta' Mintoff irriżenja fl-1958. Wara perjodu fl-oppożizzjoni fost it-taqtih il-qalb ta' Dnub il-mejjed, fl-1971 Mintoff kien elett Prim Ministru. Dak kien żmien ta' ħafna riformi fosthom il-ftuħ ta' kumpaniji tal-manifattura, il-linja nazzjonali tal-ajru, it-turiżmu, skejjel u edukazzjoni b'xejn, il-housing u s-servizzi soċjali. Mintoff jibqa' mfakkar ukoll għal kisbiet storiċi tar-Repubblika u l-Ħelsien. Fl-1984 irriżenja minn mexxej tal-Partit Laburista u eventwalment serva fil-Parlament sal-1998. Mintoff ħalla din id-dinja fl-20 ta' Awwissu 2012 u ngħata funeral statali fil-25 ta' Awwissu.